Il-lejla tajba, ftit sigħat qabel l-elezzjoni ta' dal xiex ħassejtu l-bżonn li kellkom tiġu hawnhekk il-lejla? Mhux xejn speċjali, aħna għadna kif irrinunzjajna mill-kandidatura tagħna. Qegħdin hawn 5 u qed irrappreżentajna 9 min-nies, aħna li urtatna ftit. U għalhekk qed nirtiraw hija li saru xi attakki li ma misshom saru. Dika weġġatna da xejn. Issa jekk dan ir-raġel li joġbu itella dal-affarijiet, jew inkella jiġi jgħid li jien li ħdim tal-delija. Allura, għandi xi nistej. Għandi, ġifieri, għaliex għaw jiġini bla marrit paragun jien. U hawnhekk id-dispjaċir tiegħi sa ċertu punt. Imma għaliex kellha tinħoloq diviżjoni bejn l-aħwa. Meta dax xi ħadd b'nuqqas ta' maturità, nerġa' ngħidlek, b'nuqqas kbira ta' maturità. Jasal biex jagħmel dal-affarijiet li mbagħad għax di mbagħad li tweġġak li jkun hemm min jaħtaf l-okkażjoni biex ikompli. Imma di x'ħolqot. X'ġiet għamlitlu lill-partit? Di diviżjoni bejnietna x'ġiet għamlitlu lill-partit?